Il-weda ta' Lawrence Gonzi illi id-deficit fil-finanzi pubbliċi jispiċċar kollox ilha illi saret sa minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008. Qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, Lawrence Gonzi kien ta' garanzija illi sal-2010 pajjiżna saħansitra kien se jibda idaħħal iktar milli joħroġ. Sal-2010 il-budget ta' pajjiżna ma jibqax iżjed deficit imma jsir surplus. Dak iż-żmien il-Prim Ministru kien anka wasal biex iddikjara illi il-kelma deficit ma kienx se tibqa' tissem. Jispiċċa d-deficit u nitkellmu fuq surplus għal pajjiżna. Din il-weda iżda fl-aħħar 5 snin ma nżammitx. Bl-aħħar ċifri uffiċjali juru li d-deficit taħt Lawrence Gonzi tela għal iktar minn 340 miljun euro. Lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2013, Lawrence Gonzi qed jerġa' jagħmel l-istess weda illi għamel 5 snin ilu. Waqt żjara fis-suq tal-Mosta qal li d-deficit se jispiċċa sal-2015. Il-gvern tiegħek jekk ikun fil-gvern, meta qed jimmira li kollu a balanced budget u anke surplus? Il-bilanċ inlaħquh mas-sena 2015. Lawrence Gonzi għamel din id-dikjarazzjoni minkejja illi ċifri preżentati mal-budget illi tressaq ftit tal-ġimgħat ilu juru illi l-Partit Nazzjonalista qed jippjana illi fl-2015 pajjiżna se jibqa' jkollu deficit. Iktar kmieni dil-ġimgħa waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-programm elettorali nazzjonalista, il-Ministru Tonio Fenech reġa' irrepeta illi id-deficit jispiċċa sal-2015. Għaliex jekk il-previżjonijiet ta' tkabbir li qed ipoġġi qudiemu il-Partit Nazzjonalista jimmaterjalizzaw għax nimplementaw il-miżuri ta' tkabbir tal-ekonomija, allura il-bilanċ jasal fl-2015. Iżda fl-istess waqt li Tonio Fenech iddikjara dan, tabella imħejjem il-Partit Nazzjonalista stess dwar il-miri finanzjarji kienet qed turi bil-kontra. Fil-fatt, skont din it-tabella bil-miżuri li l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li se jieħu jekk jerġa' jitla fil-gvern, fl-2015 id-deficit mhux biss mhux se jispiċċa iżda se jkun ta' 70 miljun euro.